Kienu ftit iktar minn 11,000 it-tesserat tal-Partit Nazzjonalista li ġabru l-vot tagħhom għall-elezzjoni ta' Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista. Dan minkejja li f'Ġunju l-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil kien qal li kienu se jkunu 23,000 it-tesserati li jivvutaw f'din l-elezzjoni. Eventwalment imbagħad intqal li kienu kważi 16,000 dawk eliġibbli għal-vot. Biex il-fatt li kienu biss madwar 11,000 dawk li ġabru l-vot tagħhom ifisser li lejlit l-elezzjoni biex jinħatru numru 2 u numru 3 tal-Partit Nazzjonalista kważi wieħed minn kull 3 tesserat ma ġabarx il-vot. Dan juri nuqqas ta' interess f'elezzjoni li anke biex jikkontestaw għaliha kien hemm nuqqas ta' interess. Tant li għal-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista l-affarijiet tal-partit ma kienx se jkun hemm elezzjoni kieku ma saritx pressjoni fuq Tony Bezzina biex jikkontesta lil Robert Arrigo. Għal-kariga l-oħra hemm Edwin Vassallo David Agius. Bedwin Vassallo jagħmilha ċara li hu kienet joħroġ bħala kandidat ta' Chris Said għal din il-kariga. Tant li kienu stess li ddikjara aktar minn darba li kien iċedi li kieku kellhom ħallu post tal-Chris Said biex ikun hu n-numru 2 tal-Viċi Kap.